Kif ħabbar il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fuq il-fossos lejlet l-indipendenza, fil-jiem li ġejjin se jkunu qed jitħabbru l-iskemi ta' irtirar kmieni minn mal-linja nazzjonali tal-ajru Air Malta. Huwa mifhum li jekk mhux se jkun hemm biżżejjed impjegati li jaċċettaw li jmorru għal dawn l-iskemi, se tkun adottata s-sistema li minn daħal l-aħħar jispiċċa barra l-ewwel. Billan li taħt din is-sistema jkunu salvati impjegati magħrufa sew għall-appoġġ li jagħtu lill-Partit Nazzjonalista diġà bdew isiru sensiela ta' manuvri. Fost l-oħrajn fl-aħħar jiem ittieħdet id-deċiżjoni li l-eks kunsillier u kandidat tal-Partit Nazzjonalista fl-imqabba George Sammut jibda jokkupa r-rwol ta' assistent personali tal-General Manager John Vella. Deċiżjoni li qajmet mistoqsijiet kbar fost il-ħaddiema l-oħra. Jekk ma jkunx hemm biżżejjed ħaddiema fil-karika tiegħu li jaċċettaw l-iskema ta' irtirar, George Sammut suppost huwa wieħed mill-ħaddiema li spiċċaw barra. Iżda ħaddiema tal-Air Malta li tkellmu ma' News huma tal-fehma li l-management ħoloq karika ġdida ta' kap ta' sessjoni tal-ground handling biex bħala parti minn riforma din eventwalment tibda tkun okkupata minn dan l-eks kunsillier u kandidat tal-Partit Nazzjonalista. Din il-karika għandha fost il-funzjonijiet tagħha dik ta' assistent tal-General Manager li miegħu George Sammut diġà jaħdem bħalissa. Skont preżentazzjoni li ngħatat lill-impjegati tal-Air Malta, f'kull taqsima se jkun hemm tnaqqis fl-ammont ta' ħaddiema għajr gradi eżekuttivi li minn tnejn qed ikun propost li jitilgħu għal 5. B'kollox minn 403 impjegati fit-taqsima tal-ground handling se jitnaqqsu għal 244. Bl-aktar tnaqqis sinifikanti jkun fl-impjegati li jagħmlu check-in u xogħol relatat mal-bilanċ tal-ajruplani u dawk li jieħdu ħsieb it-tabija tal-bagalji u t-taqsima tal-merkanzija. Ftit tal-jimilu l-Prim Ministru Lorenz Gonzi appella lill-ħaddiema tal-Air Malta biex jieħdu l-iskemi ta' irtirar kmieni biex skontu jgħinu ħajsalva il-linja nazzjonali tal-ajru.